Il-Gvern għandu jindirizza il-problemi reali tas-soċjetà u ma jibqax jala għajnejh quddiem dan kollu. In-nisem barra qegħdin isaqsu x'se jiġri jekk jiena nerġa' ngħidlek kif semmejtlek qabel nispiċċa bla dar. Se jiġri jekk jien ma nkunx nista' nieħu l-proprjetà tiegħi għax għandi binti ħadd iżżewweġ u d-dar qiegħda fil-kirjan ħadd ieħor u d-dar tal-familja tiegħi ma nistax noħodha lura. Dawn huma problemi li qed jisaqsu n-nies meta se nieħu l-vaċċin jien għaliex il-Prim Ministru għedna illi sa Ġunju li ġej, sa Mejju li ġej se nkunu business as usual. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien intervistat mill-ġurnalist Glenn Falzon waqt il-programm Insights. Bernard Grech semma fost oħrajn il-problema tal-liġi tal-kera li hija bomba tal-ħin li l-gvern ta' Robert Abela mhux indirizza. Tkellem ukoll dwar il-liġi tad-divorzju fejn qal li huwa importanti li nifhmu li hemm nies li minkejja li kien hemm liġi li ġiet proposta jidher li din waħedha mhux se tkun qed issolvi il-problemi li għaddejjem minnhom diversi familji. Fuq in-naħa l-oħra il-bniedem jinsab fiċ-ċentru tal-politika tal-Partit Nazzjonalista fejn Bernard Grech se jibqa' jaħdem biex jara li dan jibqa' jseħħ. We care for the human being. Li l-persuna tassew aħna natu każ xi tħoss, natu każ minn xiex inhi għaddejja. U f'din id-direzzjoni qegħdin nimxu. Dwar il-proċess ta' tilqima kontra l-COVID-19, Bernard Grech qal li huwa importanti li r-rata tiżdied sabiex pajjiżna jirritorna għan-normalità mill-aktar fiss. Huwa qal li apparti dan hemm bżonn aktar ippjanar fil-mod ta' kif qed jingħata il-vaċċin lill-anzjani. Dwar il-COVID Action Team, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-proposti li tressqu mill-oppożizzjoni kienu fost dawk li ġew attwati min-naħa tal-Gvern. Proposti għamilna u l-Gvern qiegħed jadottom, però ma jaċċettax jew ma jammettix li jkunu ġew mingħand l-oppożizzjoni, ma jimpurtax. Aħna l-importanti li qed nagħmlu ġid il-pajjiż, l-importanti li qegħdin ngħinu biex din il-pandemija tgħaddi mill-aktar fis possibbli. Mistoqsi dwar ir-reshuffle tax-Shadow Cabinet, Bernard Grech qal li dan kien eżerċizzju tajjeb li ssaħħaħ dak li kien hemm. Reshuffle li se jħalli ħafna frott li permess tiegħu tissaħħaħ aktar il-ħidma parlamentari tad-deputati nazzjonalisti. Qegħdin lesti bħala tim ħalli flimkien nkunu nistgħu naħdmu fid-direzzjoni illi l-kol nixtiequ nieħdu lil dan il-partit u lil dan il-pajjiż. Dwar deputat nazzjonalista Adrian Delija, Bernard Grech qal li tkellem fit-tul miegħu fejn Adrian Delija talbu li jixtieq jaħdem ħiltu kollha fih dan il-Partit Nazzjonalista. Però nista' ngħidlek li relazzjoni hija tajba bejn Adrian u jiena, it-tnejn qegħdin naħdmu għall-istess għan. Dwar il-programm ta' ċittadinanza, Bernard Grech qal li l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista dejjem kienet waħda ċara li min se jixtri iċ-ċittadinanza Maltija għandu jkun gburi li xtra u jista' jagħti lil pajjiżna xi ħaġa lura. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li sfortunatament għandna gvern li m'għandu ebda pjan ekonomiku u li qed jimxi mill-lum għall-lum, speċjalment pjan għal wara l-COVID. Huwa semma wkoll l-effett li reputazzjoni ħażina ta' pajjiżna qed tħalli fuq l-ekonomija. Fuq hemm irridu naħdmu biex inġibu lura l-unur illi kellu dan il-pajjiż. Għaliex meta ġib l-unur, meta jkollok isem tajjeb, in-nies jkunu jridu jiġu mhux biss jinvestu f'pajjiżna imma jkollhom business anka ma' businessmen Maltin u hemmhekk jitkabbar in-negozju u jitkabbar ukoll il-ġid. Marija Franca Lanza, Annet News.